Bħala parti mill-master plan ta' 35 miljun euro għall-istudios tal-films f'Malta, ġiet inaugurata Pump House ġdida li se sservi bħala infrastruttura kruċjali fil-produzzjoni tal-films f'pajjiżna. Waqt l-inaugurazzjoni ta' dan l-investiment fejn ixtiera tal-ewwel darba l-Pump House, ġie mfakkar ukoll ġnien għal Narsi Kalamatta għal kontribut li tal l-industrija tal-films ta' pajjiżna. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo sostna kif wara storja ta' aktar minn 100 sena ta' suċċessi għall-industrija tal-films Maltija, dan il-gvernijiet jaħdem qattih biex din l-industrija tkompli tissaħħaħ il-fama mondjali tagħha. Il-Kummissarju għall-Films Johan Grek elenka l-ħidma li saret fih dan l-industrija fl-aħħar snin u qal li l-Kummissjoni ma beżgħetx tieħu d-deċiżjonijiet meħtieġa anke fi żmien ta' sfidi biex issalva l-impjieg ta' kull min jaħdem f'din l-industrija. U għalaq billi qal kif l-ewwel 100 sena tal-industrija tal-films kienu snin tajbin, iżda issa beda l-proċess biex tinbeda l-bażi ġdida l 100 sena li ġejjin biex ġenerazzjonijiet futuri jmexxu industrija tal-films ta' klassi globali.